Preview. Il-lejla tajba semmija u telespettaturi fuq YouTube channel ta' dan il-programm għalija l-lejla hija orribli għas sempliċement il-Juventus huma tim bla dinjità, huma bla rispett lejn as-supporters. U ma noqogħdux nippuntaw subajna fuq Allegri biss. Iva Allegri irrid jerfa' responsabilità tiegħu u ħanitkellem iktar tard, imma 11 il-plejer li kellna fil-ground kienu biss qishom bdiewa jiżraw iż-żerriegħa konna stajna ngħidu lill-ex coach tagħna Sarri Bidwi, imma f'tim b'rispett lejn il-bdiewa li jagħmlu ħafna xogħol tajjeb, sewwa u anke rajnhom fi żmien il-pandemija jagħmlu xogħol tajjeb, imma dawk għandna u dak li tiżra taħsad kif jgħid il-Malti. Min illu daruħu għax konna ras imbras mal-Inter, għarralu, għax il-Pariġite li ħakmitna u fnietna u laqak tagħmel ma nafx kemm il-test tad-dem, turi il-faqar ta' tim li għandna. Ġo Turin, home, ma' tim li ilu xahar relegat, tiġi wieħed b'wieħed fit-92 minuta tagħmel half time for a change. Half time sħiħ. Maħniex kapaċi nilagħbu l-futbol meta m'għandniex logħob tal-Ewropa. X'inhi d-differenza bejn illum u l-logħba kontra Roma tal-ġimgħa l-oħra? Għax ngħid għalija jien illum hemm xemm fit-tim jekk hux Allegri ħajtlaq jew jekk Allegri ħajqpaw jiena plejer m'iniex kuntent bih, imma l-ħaxix tal-ground nieklu. Meta naf li hemm kwalifikazzjoni matematika biex tikkwalifika għaċ-Champions League tas-sena d-dieħla, mela dawn il-plejers iċ-Champions League tas-sena d-dieħla jekk xejn ma sservihomx ta' vetrina biex huma juru lilhom infushom x'kapaċi jsalfu ma jsalfux. Ma jsalfu xejn għax ma jsalfux Kallin kif jgħid il-Malti. Mela għandek l-ewwel taqsima apparti li qlajna l-gow, kull ma kellna żewġ azzjonijiet wara xi 5 minuti jew 7 ma nafx kemm kienu għaddew. Dak ix-xut li mbagħad mar mal-lasta jew mal-minduda ta' Vlahovic. U mbagħad mar mal-lasta l-wieqfa ta' Cambiaso lejn tmiem l-ewwel taqsima. U mbagħad ġara l-miraklu u prova jbiddel it-tim. Imma t-tim u li ju, kif dejjem qed. It-tim u li ju. Jien iktar sirt nieħu pjaċir nara l-aħbarijiet fuq il-Juventus Next Gen. Juventus Next Gen ġew fi promotion playoff li ħajlabuha mal-Casertana biex jitilgħu fis-Serje B milli tara dal-qamel ta' tim. Jiena veru dejjem intenni u ngħid li rridu nagħtu ċans iż-żgħażagħ, imma li jkun hemm naqra motivazzjoni u grinta, mhux imbagħad inħallu kollox fl aħħar. Anzi ġibna draw. U tiġix tiġu tgħiduli għax ħabtu n-tlieta mal-lasti fuq kors ta' 90 minuta. Il-lasta hija parti mill-logħba. Veru mbagħad illak jekk tgħidlek ma tix tidħol, il-ballun ma jridx jidħol ma jidħolx, imma tnaraw nuqqas ta' rispett u għamlu sew li kemm fit-tmiem l-ewwel taqsima, kemm fit-tmiem il-logħba. Li bbujaw u safru kemm felħu għax hekk biss jixraqilna. Sirna tim ta' żufjet indaħqu n-nies bejna b'dil-medja punti għal ma minniex l-ewwel round surit in-nies għax li kullhom qegħdin niġġieldu biex ma naqgħux. F'dak l-istadju qegħdin. L-aħħar ġiex rebħiet għamilna f'xarejn mal-Frosinone mal-Fiorentina. Ma nafx jiena xi ħaġa hemm
għandi ħafna ipotezi tiegħi imma xi ħaġa hemm. U t-tibdil li tisir minn fuq għal isfel fl-organigramma sħiħa jrid isir. Niġi għal Paġelli, għax iġri ħalluh 15 forsi jingħalaq dan il-kampjonat u jingħalqu daw 3 snin orribli taħt Allegri, inkredibbli. Sena għar mill-oħra laqqas kapaċi nibnu azzjoni. Ek spiċċajna f'dan l-istadju qegħdin. Ħandu player. Xezni, inti ħsitta naħseb fil-gowl għala, naħseb seta jagħmel aħjar għalkemm mod mirakolus kien għoddu laqgħu, però bija tista' tgħid li dejjem kien qiegħed attent. Gatti inti ħsitta wkoll naħseb kien wieħed mill-aħjar defensuri. Ħanejtek. Bremer naħseb l-uniku wieħed li nista' insalva speċjalment fl-ewwel taqsima u spiċċa fit-tieni ħaf jilgħab ta' attakkant, additional striker. X'tagħmel? Rugani 5.5 mhux dejjem kien pulit u preċiż, sostitwejt min Yildiz 13 minuta mit-tmien tiħsitta. Ġeneralment ma nagħtix punti lil min ikun daħal kwarta mit-tmiem, imma għal dak intieħax għal-inqas fl-assedju finali li għamilna mbagħad fil-panik li qabadna rajt dribbling, xuttijiet, crosses, ġab ftit ta' kwalità f'dan il-qamel ta' tim li għandna. Kambjażo laqat il-lasta kifet ġera u ma waqafx jilgħab f'diversi pożizzjonijiet tul il-logħba, McKennie naħseb iktar kien moħħu fuq dik li kien hemm fuq l-stands milli kien moħħu x'kien hemm kif kienet jilagħbu fil-ground. Ma naħsibx li għadġiba wisq bil-lob li jagħmel. Veru kellu season mhux ħażin, imma l-aħħar battuti l-aħħar lobiet kienu orribli, Miretti għal-inqas pleli nikkritika ħafna naħseb jew swielu li ilu ma jlab, għax għal-inqas rajt azzjoni djenja u li anka saħan sitra ħabtitlu mal-lasta, qed nitkellem għat-tielet ballun li ħabtilna mal-lasta. Locatelli, sunnanna alla jaħfella. Kif għed li t-tim kif jista' ikun veloċi meta għandek li reġista ta' tim f'nofs il-ground, riqet raqda papali. Jista' xaħat tifhemi li di? Ma nafx. L-uniku mertu l-intiħu li ta' l-assist li minnu ġab il-go ta' dro Rabiot li għamel żball gravi li tilef l-attakkant jew il-plejer tas-Salernitana ma nafx eżatt kienet il-pożizzjoni tiegħu li fid-daqqa ta' ras żball faħxi ieħor ma kellux il-season wow hekk komparat mas-sena l-oħra, imma mbagħad tal-inqas ġab id-dro. Kostic ċelebri fin-negattiv. U jien ma nistax nifhem kif Allegri jiddependi fuqu, tal-biża' terrifikanti da, Literalment del. Sostituit minn Ling Junior, illi għal-kem ta' li seta ma qatt ma biddel il-logħba. Kien l-aqwa striker li qatt rajna, Is-sostituejna li Ronaldo bih. Ma mitballun f'nofsi għal-lobda. Jista' xi ħadd jgħid li s-sajjera maqdru tal-Milek. Imma naħseb l-aħħar logħbiet Milek kienet qed ikun naqra aħjar minnu. It-tnejn ta' ġifieri xkupa u armi, imma mbagħad tażel l-aħjar fost l-ar. Sostituit minn Chiesa illi malli daħalu il-Juventus tiebu nara, mhux ħażin. Vlahovic ta' missera kif qed malli ftana, għala safra, beda jinnervja u jitlef moħħu u mbagħad fit-tieni ħafna ġa żbalja ċans ieħor. Il-Chiesa bajdew inteħ 6.5 u l-Vlahovic fuq il-prestazzjoni inteħ 5. Milik inteħ 6 ma li daħal kien għoddu skurja b'mod mirakolus, Fiorillo laqgħu għax parti ċassada kif laqgħu, imma il-goler huwa parti mill-logħba. Finalment Allegri ħanteħ 5. Allegri jiena ma nistax nifhem kif baqa' jiddependi fuq Ken, baqa' jiddependi fuq Locatelli biex issa għax issa ġejja kbira sa nhar l-erba' ġejja l-finale tal-Koppa Italja bla Locatelli
U ġejjin problema għax ma jafux il-min ħanilabu. Nicolas Cavilja kull ma lab xi 293 minuta, 8 lobiet presso poco f'season sħiħ. U bi probabilità bil-rendiment ta' McKennie mhux qed nara xi novitajiet. All right, forsi tgħidu li se jidħol Weah, I mean Weah mhux qed timpressjonani laqas, u xorta Weah mhux ħajlaf f'nofs il-ground. Jiġifieri għandna problema nhar l-erba'. U mbagħad fit-tieni ħaf ir-revoluzzjoni tim. Imma jista' jgħid li Allegri jien għalfejn ma jilabx mill-ewwel bit-tlieta ħallina l-logħba nkunu tnejb xejn minn fuq, eżempju, jew tlieta kieku tlieta b'wieħed jekk inkunu kapaċi niskurjaw u mbagħad ħalli jaqleb il-logħba ilab bit-tnejn. Ma nistax nifhimha jien di. U mbagħad ħafna shows imiss wiċċu sejjerek, imiss rasu. Ma nafx, jiena sirt nervuż għal kollox, jew inkella jiena bniedem li ma ċandi paċenzja nara daw l-affarijiet, jew il-kontrari. Imma ma minix il-problema jien, għax titkellem ma' kull min titkellem supporter li verament uħobbu jifhem il-Juventus mhux qed ngħid għal dawk. Sewwa li xejru l-bandiera sewda bajda fir-rebħ biss, imma kulħadd kelma waħda. Issa naraw x'inhu ġej nhar l-erba', naraw l-imkedda jħorġuni minn ġoruma. Għax ħankun preżenti hemmhekk, issa naraw. Nistennew u naraw. Dibija. Mela kifet nara il-messaġġi permettu li ftit qabel nagħti l-linja lil Karim. Mela, jien naħseb li tkunu bla sens meta tgħidlu li Allegri biss il-problema. Meta kien hemm tim Allegri rebaħ 5 kampjonati infila, taħseb li għadu tim tajjeb u kompetittiv? Joseph, din qala YouTuber tal-Milan. Taħseb li mod ħajkun is-soluzzjoni? Jiena ma nafx smajtniex ngħid. Il-problema mhijiex biss Allegri, imma tmur lilin minn Allegri. Giuntoli veru għadu ma bedix juri idejh. Biss però jiena neqpa nemmen illi it-tim jibda jiffunzjona meta l-ewwel ħaġa nemmen li jkun hemm nies imexxu lit-tim tal-Juventus li mhux qegħdin hemm mitfuqin minn Elkan u huma nies biss ta' fiduċja tal-familja Agnelli. Iva jkun hemm bżonnhom dawk il-mumenti. Imma meta bit-tepol ħażin tiegħu kien hemm persuna bħal Agnelli għalkemm neqpa ngħid li dis-sitwazzjoni li qegħdin fiha Agnelli ġabna fiha. Meta jkun hemm xagħat li verament li l-iswed u l-abjad jagħmih kif jagħmel ili. Għax jiena nemmen li l-interess tal-Elkan hu iktar fuq il-Ferrari milli fuq il-Juventus. Dik hija opinjoni tiegħi. Allegri huwa il-problema it-tim m'għadux li kien qabel u kien avżat. Ovvja li m'għadux li kien qabel. Biss però jiena nemmen li xi ħaġa fid-dressing room ġara mal-coach. Għax ma jistax ikun li fl-ewwel round konna hekk u fit-tieni round ġejna hekk. Xi ħaġa kien hemm. Li huwa kompetittiv mhuwiex hu. Għax li inti ilek ma tiġġieled għal-lig ormai mill-2020 għaddew 4 snin, ma naħsibx li inti kompetittiv le. Jekk imbagħad verament irridu nimxu mal-motto li l-importanti r-rebħa li jmiss. Ma nafx meta jgħid ir-rebħa li jmiss. Jalla tkun nhar l-erba' ma għandi question marks kbar ħafna. Jiġifieri. Issa l-istess Joseph Magri saqsini taħseb li Motta ħajkun is-soluzzjoni ara. Jekk Motta ħajkun is-soluzzjoni jew le. Ma nafx, ermijek, biss però fuq Motta nista' ngħid qed jagħmel veru lob sabiħ mal-Bologna bil-plejers li għandu. Issa l-Juventus suppost u ma jagħmel Bologna kemm fil-klassifika huma pari punti. Jallek ħajkun il-coach jtina l-impronta. Jien dejjem neqpa nittama li ma jkunx hemm Conte u neqpa ntennija mhux għax mar mal-Inter imma l-mod Viljak kif telaqna. Biss però il-Juventus sa coach bħal Motta jistgħu jaslu la ħajġibu l-Guardiola b'dawk il-problemi finanzjarji. La ħajġibu xi Zidane, ma nafx kemm Zidane ħajġik biex joqgħod jaqgħod xajt, u inqas xi coach bħal Deschamps.
Ġibil forsi dun nirrikorru għal xi coach simili ta' Tiago Motta, jekk mhux Tiago Motta, biex imbagħad immorar neqpa' bil-ħażin li għandi kollu. Bekk jew bekk xorta tkun l-aħħar sena tiegħu. Jiġifieri jiena kif tkun tieħ ċans il-Motta, jiena personali, ma nemminx li ħajkun is-soluzzjoni waħdu, hemm ħafna affarijiet li jridu jittranġaw iwa, imma kif tkun tieħ ċans hu. Jekk għall-inqas biss juri kwalità tal-logħba aħjar diġà huwa pass il qudiem. Nitgħid rajt logħba u ħadd pjaċir tara, mhux tagħmel 9 minuta ndannat, għamilt l-ewwel taqsima kważi ġaluni nonos. U mbagħad it-tieni taqsima konna naqra aħjar, għamilna assedju mbagħad. Mbagħad ġew il-kavallieri, saru kavallieri, minn tiġiġ saru kavallieri mbagħad. Imma xi ħaġa irid jiġri żgur. 100%. Issa jekk ngħaddux li Champions League, nistgħu ngħaddu lejla jekk irpu l-Atalanta. Noqogħdu niddependu minn ħadd ieħor. Kemm sirna redikoli. Jiena ma nafx hekk hawn xi mistoqsijiet jew mhux qed nar iktar, ħantemmaw il-lejla tajba f'idej Karim li żgur iktar ferħan minni li rebħu lil Forest away Chelsea 3-2 u mela tjafżawni li l-Atalanta dit 2 b'xejn minn fuq. Jiġifieri jekk jibqgħu hekk bis-saħħa tagħhom inkunu tħanna fiċ-Champions League. Inkunu tħanna fiċ-Champions League bis-saħħa tagħhom u bis-saħħa tar-Roma kif qal Parnis f'wieħed mill-interventi tiegħu iktar kmieni dil-ġimgħa. Inkunu veru ġejna tim tad-daħq. Flok il-lejla laqna l-kwalifikazzjoni bil-mertu tagħna, teġbarna ruħna, le daħħaqna n-nies. Jalla selqu li ħalqi u nhar l-erba' jagħmlu prestazzjoni sorit in-nies li forsi ġib bikkerin l-uniku tazza li forsi kapaċi nirpu, forsi għax forsi. Għax biżatieri li l-Atalanta ħajordmuna. U kif ħajordmuna? Imma tgħiduli kemm int negattiv, kemm ħadd maqdar it-tim tiegħek. Imma l-fatti qed juru biċ-ċar. Mhux kombinazzjoni li l-Atalanta telgħu final tal-Europa League. Mela l-lejla lir-Roma, jiena m'iniex nara l-logħba, imma ir-Roma taħt De Rossi, mhux ir-Roma taħt Mourinho, u għada Kal ħajtkellem fid-dettall għax jaf ir-Roma iktar inside out minni. Jiena nara l-futbol Taljan in ġenerali. Imma dawn l-affarijiet żgur iridu jitranġaw. I mean, ħanala fidej Karim u lejla tajba. Wasal eluq żmien ommok, missierek, jew xi ħadd minn tal-familja, għandek xi okkażjoni jew xi attività mal-ħbieb u trid issib restorant tajjeb b'ikel ġenwin u prezzijiet qalbut ta' kulħadd, post wieħed għandek issib El-Katalan tax-Xajra fejn issib għażla vasta ta' pizza, pasta, grills u għaġin f'atmosfera b'element familjari. Għal bookings ċempel fuq 21-800-997 jew żur is-sit tagħna għal iżjed informazzjoni. El-Katalan, ir-ristorant għalik. Selmilkom, Nottingham Forest 2, Chelsea 3. Rebħa importanti, kedda kbira.
mill-features li kien baqanna jiena di l-iktar logħba li beżżatni għax huwa tim kompat ħafna. Tim li għandu għax ixilab għax irti salva, li jiena li salva ta' ġifieri għalla volja telef il-bieraħ, ma min-naħa ta' Chelsea jiena qed li l-logħbiet bħal dawn inkunux nafu jekk vera kif jgħidu l-Ingliżi we are turning the corner. Mela, daħlu lura ċertu players mill-injury, però l-coach iddeċida li joħroġ bl-istess formation li naqbilt bl-istess players. Never change a winning formula, dik kien naqbel magħha. Tibda l-logħba u wara minuta jiena mill-ewwel ħassejt li kif konna din nilagħbu mhix ħataħdem. Għax meta inti qiegħed tilgħab il-Cucurella inverted winger tipo titfgħu f'nofs ground kontra tim compatt li ħajqodlok 11 wara l-ballun u ħajqod jippressak u jaqdek bil-kontrattakki mhix ħataħdem. Bħala line-up kif qed l-istess Petrovic, Ċalobah, Thiago Silva, Bataxil, Cucurella, Caicedo, Gallagher, mal-linji Madueke, Mudryk, Palmer u Nicolas Jackson qudiem. U bdejna naqa' xejki, bdejna tilfu ħafna l-ballun u ma kienu aggressivi ħafna, fiżikament b'saħħithom, bdew jirpu l-first ball, second ball, kollox huma. U anke qabel logħba anke support, kienet jisom jafu li salvaw, għalla volja matematikament għatom mux salvi, pero rridu jitilfu 20 xej u jirbħu l-lutin li miex realistika jien fl-opinjoni tiegħi. Rajt affarijiet strambi ma naħseb kemm li nara l-futbol qatt ma rajt tim jirbħu 20 xej ħanejdek. U bdejna ħafna xejn, bdew jaqbduna ħafna, però mbagħad nikrejaw l-ewwel ċans. Palmer ta' pass brillanti li ġab il-Mudryk waħdu u finixja għamel gol tajjeb u jienet kifet qabel bejda l-video. Li inti trid logħbiet bħal daw tittur il-karattru u l-mentalità u l-għaqda għax ħadkun diffiċli. Skurjajna però against the run of play kif jgħidu l-Ingliżi għax l-istess il-ballun għand il-Forest inkollu jikrejaw. Mbagħad jaqbduna kontra-attakk, għamel tactical foul Bataxil, mbagħad mill-free kick ma nistax nifhem jiena x'biċċa xogħol jgħidi għandek il-Willy Bolly tal-Forest ġgant ma tista' tħalleh waħdu. Telfu Jackson mill-ġirja, mbagħad Gallagher ma followjahx. Free header diżastru, għax ma inserta ma tafx tajjeb, però flikja ma' Gallagher u Petrovic ma kellu qatt iġibu il-datras. U 1-1 jienet fully deserved għax kien ħaqhom il-Forest, ġifieri. Mbagħad kellna ċans temm qabel il-half-time ta' Jackson taħħ l-istess pass brillanti Palmer u fallih Jackson ħareġ tajb il-keeper mill-ewwel, ġifieri qalqu mill-ewwel. Xorta s-sena aħjar però mhux li tgħid seter għax fehmni, ħareġ tajb fuq il-gol però xorta s-sena aħjar. U tintemm l-ewwel half. U jiena l-verità l-ewwel ħaf diżastru, mhux buni xejn. Immetta di 1-1 għadna hemmhekk nispara ma noħorġux fit-tieni ħaf. Kif għandna noħorġu qabel għax daħħal erba' logħbiet biddilna direzzjoni. U l-istess naħseb kien tajjeb, ħriġna u xejn inkollu fuqna l-Forest fallow ċans inkredibbli qasnaf kif fallew. Dak l-ostep ħadd dojda qadras Gibbs White ma kif raqat il-lasta, kienet impossibbli torqod il-lasta ma kif raqat il-lasta u l-lasta vojta falla siter u jenet. Nibda momenti bħal nibda jisna ħna kif konna fil-bidu dal-istaġun fallu ċansis. Mbagħad bdejna nikrejaw naħa ċansis, però xorta ma konniex tajjeb, bdejna delfu l-ballun slow, movimenti ħadd, ma konniex passoltu. Mbagħad jerġa' jortu l-lasta, il-Forest ħadd sena doj, ex-player ta' Chelsea, għat il-lasta, bdu jabduna ħafna 1v1, speċjalment per right hand side. Madu jek ma kienx passoltu. Mbagħad jerġgħu jaqbduna u jiena kif rajt il-ħadd doj bil-ballun qed id-darba da gowl għax ta' kemm ħajdu jidħol jaqtal ġewwa jipprova l-Kerler bl-Ingliż. U għamel gowl brillanti tu għan kienet l-istess fully deserved, għedna ħjar minna ma tħatel fuqin. Qed tisana l-karattru u ġvera
irranġaj nixjew le. Mbagħad jidħol Rhys James. Qabel daħlu Nkunku Gusto, flok Madueke u Badaxil. Mbagħad daħal Raheem Sterling u mbagħad daħal Rhys James. U l-istess il-Forest baqgħu jattakkaw, però mbagħad isna ħadna naqra vertipo, kontrollajna għall-lobby su mis-70 l-qoddim. Jana għoteb Sterling tutu, nettem għal-drojn, is li fallaw Newcastle, għed bidru, jisna ħarqaw maħħom, pero fil-verita ma swing game kienet. Mbagħad naqbduhom, mhux naqbduhom kontra-attak, ħadem biċċa xogħol tajba Caicedo, ta' trouble deb lil James, għata d-difiża, cross brillanti ta' James u Jackson. Alla ħares falliħ, daqqa rasu Godritu u comeback fenomenali, ovvjament delirju, kull min kien hemmhekk beda jaqbes inkluż jien, alla wara ma kontx hemmhekk, imma tgħid il-karattru hemmhekk. Mbagħad ovvjament l-aħħar minuti tal-biża għax il-Forest bdew jikkreaw iċ-chances, kellna ċans fejn nagħlquha falla ċans ta' Augusto, ġab safe fair keeper, u tiddem il-logħba, u ovvjament ħadd pjaċir għax kif qed lobit bħal daw tmur hemmhekk u you have to get the job done. Alla volja għalija naħseb ma kienx ħaqna nilfu overall, ngħidu l-logħba ta' draw għax l-ewwel ħaf kien tagħhom u tinħaf bdew tajb ħafna u mbagħad isna dejna nagħmlu tajb aħna. Imma lobit bħal daw tipo inti titmur hemmhekk u fl-aħħar mill-aħħar toħu 3 punti u titlaq lem. Fuq il-players, il-keeper ma tantx da għamel kummedja fl-ewwel ħabanna ma sfilux il-Forest bija, però overall ma tantx kellu xi tort fil-goals. Ċalobah kien tajjeb, mhux ħażin għax tqis qed ikun ħafna konsistenti, Thiago Silva tajjeb ħafna, Badaxilu naħseb l-istess ma kienx kien ħajja ħażox l-bida ma l-biraħ ma kienx gravi ma kienx tajjeb. Cucurella kien tajjeb għalla volja ma kien neċċettilnexxi s-sistema tas-soltu però mhux tort tiegħu, dik għandha tiġi mill-coach però fejn jidħol defending brillanti. Caicedo tajjeb ħafna kien. Gallagher waħda mill-allobiet tiegħu għax jaf fejn kien, dan laqalaw, disastru kien jitlef il-ballun, dum bil-ballun. Sabtin fiżiku li jisu beda jlaħaq miegħu. Mudrik mhux ħażin, vera għamel gowl tajjeb, għamel gowl tajjeb ta' winger tajjeb ħafna, però overall ma kienx huwa, ma mhux ħażin. Speċi jiġu iżhom l-istess kif qed, mhux qed ikun brillanti però għas ħażin tan-nofs, imma dejjem xogħol qed jagħmlu, eżempju assist goals fil-verità l-end product, minn bħala winger l-end product jgħod fil-verità. Palmer, inkredibbli, vera ma skuġax, però falla ċans tajjeb imma xorta l-logħba tajba ħafna. Jackson overall naħseb ma kienx tajjeb, però għala nagħmel ħaram mbagħad bil-gowl li għamel. Nkunku tindunu ma teqgħod il-ballun u ħajġi xi ħaġa, però naħseb għadu irid iktallu, għax da ma ninsewx ma tantx lab, se nidra l-plejers ta' madwaru, ġifieri kellu ċans tajjeb, se jagħmel aħjar imma kif qed għadu ġej minn injury ma tistennix mirakli. Gusto x'indaħal tajjeb ħafna, speċjalment meta kienu Gusto James right hand side għandek żewġ moturi, żewġ annimali. Sterling daħal tajjeb, kien ilu ma jilab ħafna, naħseb għastaf meta l-ħallu bħalab imma kien ilu ħafna jilab. Daħalhom il-gowl tajjeb, tippretendi li l-esperjenza iddaħlu jagħmellek hekk. James inkredibbli dal-plejer ħassejni ħafna ħadd jaf x'inhu li kieku ma għandux l-injuries da jiena lija full fit ma hux full back bħalu komplut. Anka kif tqassamlu l-ballun jew ittieħ long ball għandu ġest control li ftit għaw bħalu. Mbagħad ovvjament il-gowl għamel assista bellezza cross li Jackson kemm ġast miss il-ballun bir-ras u daħal. Jiġifieri għamel impatt ukoll James, hopefully jibqa' fully fit nisperaw. Jiġifieri issa fuq il-coach kif qed Bill kif ħareġ, però jiena wara minuta għandu ngħid li s-sistema mhux taħdem. Issa jiena m'iniex coach u suppost induna qabli, jekk jien għandek wara minuta jippretendu jinduna wara 30 sekonda. Baqa jinsisti biha, u mbagħad fit-tieni avanzi biddilha, taf ukoll l-left back, fis-sens baqa left back però ma bdiex imur fin-nofs għax inti hija ovvja ħaġa jekk inti qed tilgħab kontra tim kompatt joqgħodlok fin-nofs, kemm tista' tistreċjaħ kemm tista' ħalli jkollok l-ispazju, jekk ħadd titfak tal-players fin-nofs ħatkun kompatt u m'għandek qatt ċans tiftaħ it-tim ta' kontrik. Dik hija ovvja ma tix tkun coach ġifieri professjonali.
Umbat jidejqitni biss bejt noffendi għax kienet ovvja li bqbna fuq right hand side u inti lajt il-madu hekk li ma kienx tajjeb, madu hekk xejn ma kien tajjeb. Però ovvjament loba ħażina tal kulħadd kien ilu għaddej forma tajba, imma inti fuq right hand side tinduna lek daw din jaqbduna 1v1 titteressa tagħmel li dik tiġi mill-coach. Umbax indaħal James, tafal James right back u stop tal-forward, u ma temmek korret solvina problema u fil-fatt umbat ħadd ma m'għamel xejn iktar. Fuq ħadd għandu missu jistħi, skuri għanna u feraħ, da rrit jifhem li jagħmel 7 snin ma' Chelsea, taw il-ċans, kellu paga tajba ħafna, tista' tgħid 7 snin ta' falliment, għax qatt ma għamel xejn, u li tifraħ hija pastazata, titqis minn fejn ġejt, min ġabek nies, verdi u li mal-Forest imma Chelsea taw il-ċans ġifieri, imma insomma hekk huma l-players tal-lum hemm x'tagħmel. Però l-bqija substitutions fuq tal-coach u mbagħad ħaqqu proset għax il-verità. Tur id-differenza li jien nsemmi li inti meta jkollok il-players fuq il-bank tista' tagħmel tibdiliet għax kieku inti kellna tfal tas-soltu ta' 1917 ma se jbiddel xejn, però jkollok il-bank iddaħħal li Kuku Gusto, James u Sterling għarax differenza. Tista' ddawwa l-logħba. Mill-bqija ferħana ħafna, nemmen li l-Ewropa ħaneklu żgur b'xi mod, nissekkux konferenzi Ewropa li jiddependi mill-logħba tal-lum bej Arsenal u Manchester United. U nhar l-erba' għandna logħba kbira away mal-Brighton, logħba tqil oħra. U dik nhar stess l-erba' ħajlabu Manchester United kontra Newcastle. Ġifieri sna l-erba' nkunu nafux tipo Ewropa jew Conference, però fil-verità rridu nistennew l-FA Cup Final bejn Manchester Clubs għax jekk jitbu City all right, però jekk jitbu United jaf għasnet l-Ewropa li aħna issa naraw. Jiddependi għax il-United ma ninsewx l-owner tagħhom huwa Sir Jim Ratcliffe, 25% sorry, jew kemm insomma, whatever, għax għandu n-nies ukoll u ma nafx dik kif qed għandek jekk inti tkun owner ta' żewġ clubs, l-istess clubs ma jistgħux jidħlu fl-istess kompetizzjoni Ewropea, ġifieri issa dik naraw naqgħu wkoll x'inhi. Mill-bqija nemmen li we are getting there iwa, u l-logħba bħal brata mill-kuraġġ għax il-karattru l-verità, mhux kif lat il-karattru u li inti tuwan id-dawar ir-riżultat sa 4 xhur ilu konna nkunu tuwan u l-logħba lista daqshekk game over. Però li tara dak il-karattru anke Jackson kif kienu ma jagħmel ma sappoġġas, qegħdin jilagħbu għal dil-arma. Jien għadikom ma nitlobx affarijiet kbar, realistiku biżżejjed li naf li t-tim għandu żgħir tagħti ċans imma xorta l-expectations għandhom kunu hemmhekk u żżomm ċertu standard. Għax inkella fl-aħħar mill-aħħar Chelsea jakuma. Minna ħdieda kollu, ferħan il-baħat li tanfila. West Ham, Tottenham West Ham u sa Nottingham Forest, baqa żewġ logħbiet. Nispera li ndemmuhom żewġ rebħiet ħalli nkunu ċerti għall-Europa League u issa nibdew tajjeb. Mill-bqija minna ħdieda kollu, issa ħna dwar reklami u ħetkellem Joseph Magri fuq ir-rebħa kbira li kellhom il-Milan kontra l-Cagliari 5-1. Insemmilkom u l-lejl tajjeb. Qed fittex sofner ta' kwalità u li fl-istess ħin tibżaq għall-ambjent kull tip ta' deterġent li jinkludu zgassatore tal-platti u tal-art li fihom inti tista' ġib il-fixkun tiegħek tibżaq għall-ambjent. Xarem oriġinali. Hemm 7 tipi ta' rwejjaħ differenti magħmulin minn ingredjenti naturali. Dan il-prodott ix-xarem oriġinali jinsab għal bejgħ mingħand il-ħwienet tal-Uso Sfuso ġewwa Rabat, Imġar, San Ġwan, Żurrieq u Għawdex mingħand il-House of Party li jinsab wara l-Arcadia. Għal aktar tarif ċempel 21 45 0910 jew fuq il-paġna ta' Facebook Uso Sfuso Malta. Wasal iż-żmien mistenni minn ħafna dilettanti tal-futbol, iż-żmien li naqdu l-album tal-Kampjonati Ewropej UEFA Euro 2024 se jkollna fil-Ġermanja fis-sajf li ġej. Game Breaker se jkollu disponibbli sew l-album kif ukoll il-pakketti tar-ritratti fil-ġranet li ġejjin. Għalhekk żuru l-istabbiliment tagħhom f'Bikri-Kara għal iżjed informazzjoni u ibdew waħsbu għal kollezzjoni ġdida, il-kollezzjoni ta' UEFA Euro 2024. Game Breaker, l-aqwa logħob tal-PlayStation, Xbox u Switch.
L-lejla tajba l-kulħadd, tassis ħbib tiegħi, Milanisti, segwaċi Kamra Sportiva u ovvjament nixtieq nibda billi nawgura jumlhom it-tajjeb il-kulħadd u nselmu l-ommijiet tagħna għal dak kollu li jagħmlu magħna matul is-sena kollha. U xtaqt ukoll qabel nibda nitkellem fuq il-partita tal-bieraħ nixtieq minn qalbi jiena ovvjament kif ħafna kom tafu jiena mir-Rabat u nixtieq nifraħ minn qalbi l-ex player ta' Rabat Ajax u l-ħabib tiegħi Pawlu Zammit għas-suċċess li kisbu llum Slima Wonders meta rebħu l-FA Trophy awguri Pawlu Zammit u l-Islimiżi kollha. Milan 5 Cagliari 1 logħba li nista' ngħid kienet dominanti min-naħa tat-tim ta' Milan. Ġifieri meta ngħid dominanti ovvjament iridu nammettu illi wkoll labna ma' tim ma' Cagliari li għadu qiegħed jiġġieled biex iżomm postu fis-Serja A. Jidher li joqsu ftit punti u kapaċi nemmen li kapaċi salva. Rajna ovvjament tibdiliet kbar ħafna minn kif jibda s-soltu jien onestament Camilo Mano, Teo Hernandez u Rafael Leao qatt ma rajt logħba illi ma bdewx it-tnejn li huma u naħseb illi affettwat xi ftit f'liema sens. Ġifieri nemmen illi kieku beda mill-bidu konna nitlu nistrieħu ħafna aktar minn wieħed b'xejn fl-ewwel taqsima għaliex l-ewwel taqsima tħallna wieħed b'xejn b'gowl ta' Ismael Bena ser l-ewwel gowl dan is-season għax ovvjament għamel ħafna daħal f'Jannar għaliex kellu injury kera fis-semifinali taċ-Champions League tas-sena l-oħra u fetaħ l-iskor wara assist wara xut ta' Chukwueze li ġi mill-qoħ mill-goler tal-Cagliari u rebound Benacer xeħed fix-xibka. Ovvjament ikolli nagħti naqa' deżappunti nemmen li Olivier Giroud kien il-plejer illi iddeżappuntani naħseb għaliex ma tax il-100% tiegħu waqt il-partita. Tibda tieni taqsima bidliet jitlu Okafor Leao daħal ukoll Teo Hernandez ukoll flok Florenzi li naħseb Florenzi qed jagħmel lob kbir. U hemmhekk imbagħad sibna t-tieni gowl b'gowl ta' Christian l-Amerikan Christian Pulisic illi ukoll huwa 12 gowl tiegħu dan l-istaġun, jiġifieri laħaq ir-rekord tal-ex Brażiljan leġenda ta' Milan Ricardo Kaká. Ġie ukoll dak il-perjodu li konna ħażin u hemmhekk Cagliari sabu x-xibka 2-1. L-unika żball li ġara fil-logħba ġejna 2-1, jiġifieri l-logħba reġgħet infetħet mill-ewwel. Jiġifieri setgħu Cagliari ukoll ġabu id-draw. Mbagħad Rafael Leao li skużawni Tijani Reinders b'gowl mill-isbaħ li għax kien il-man of the match li tab wieħed Rafael Leao b'ġirja tajba l-qabeż il-goler 4-1 u Christian Pulisic 5-1 u hemmhekk tintem il-partita. Nemmen illi kienet partita tajba ħafna mill-ewba min-naħa ta' tim ta' Milan u kienet partita importanti immens, 3 punti importanti illi biha ħakunu qegħdin nikkompetu fis-Superkoppa li ħadd intlab fis-Saudi Arabja f'Jannar li ġej flimkien maċ-Champions Taljani Inter, Milan li ġejna t-tieni post u Atalanta u Juventus li ħjaffaċċjaw lil xulxin fil-finali ta' tagħna l-erba' ġewwa Stadio Olimpico fil-Koppa Italja. Mela, ħan nispjega naqa' fuq is-Super Cup għax kien hemm qed tistaqsi kif ħajlabu u hekk. Mela, min Inter u Milan ġew l-ewwel u t-tieni, jiġifieri mhumiex ħajiltaqgħu fl-ewwel round, jiġifieri mhumiex ħajiltaqgħu fis-semifinali. Mela, Inter ħajlabu kontra min jitlef minn Atalanta u Juventus, jiġifieri jekk Atalanta jerbħu lil Juventus, Inter u Juventus nerġgħu naraw derbi d'Italja fis-Saudi Arabja. Issa il-Milan ħajlabu kontra min ħajirbaħ il-finali ta' nhar l-erba' illi ġej. U għalfejn kienet importanti li wieħed jidħol fis-Super Cup.
kif jgħidu l-Ingliżi money talks. Allura dik ifisser illi fis-Super Cup meta tim Taljan jikkwalifika fis-Super Cup dak ħajkun qiegħed jakkwista s-somma ta' xejn inqas minn 25 miljun li kapaċi iġġib plejer. Ovvjament aħna ħatejna jista' jkun mal-budget għaliex ovvjament għax kwalifikajna Champions League, fl-Europa League ukoll daħħalna xi ftit xi 10 miljuni u issa daw 30 miljun u jidher illi ħajinbijaw Daniel Maldini u Lorenzo Colombo u jidher ukoll illi Atalanta mistennija iżommu il-Charles Decat Elier. Jiġifieri bażikament kif konna qegħdin nitkellmu qabel biex ikomplu nidħlu aktar fid-dettall, il-balans tal-Inter huwa 0, jiġifieri jridu jbijaw biex jixtru, però issa ukoll daħlu 16 miljun li jistgħu jiġu investiti fi transfer market ħabba il-kompetizzjoni tas-Super Cup. Biex ukoll ngħidu din nistgħu ngħidu għalkemm baqa' ġixlobiet illi l-istaġun il-kompetizzjoni għat-tieni post jaqafaw, Milan għalqu din is-sena fit-tieni post ħabba li ftit tal-ħin ilu il-logħba bejn Juventus u Salernitana intemmet bid-draw ta' 1-1 u bħalissa għaddejja wkoll ir-logħba Roma kontra Atalanta. Ovvjament naħseb illi qiegħed juri biċ-ċar illi hemm bżonn illi insaħħu in-nofs fis-sajf illi ġej. Il-transfers market jekk min jista' żball jiftaħ għan-nofs Ġunju, jekk min jista' żball u tkompli turi kemm għandna bżonn insaħħu id-dipartiment tan-nofs u d-dipartiment tal-attakk u ovvjament nemmen ukoll illi għandna bżonn ukoll difensur ċentrali ieħor flimkien ma' Mattia Gabriel li ngħidwa kif inhi din is-sena naħseb Alla ħares ma kienx u jiena ovvjament nixtieq ukoll ngħaddi l-kupol tiegħi il-goaler ta' Milan Marco Sportiello illi bħalissa Mike Maignan jinsab indispost u ovvjament ma jidirx illi ħajerġa' jirritorna ħabba li ovvjament qed jibża għal fiżika tiegħu ħabba li minn hawn u ftit tal-ġimgħa oħra ħajibda il-kampjonat tal-Euro 2024 u huwa se jkun il-goaler ta' Franza. Jiena dak kien kollox minn naħa tiegħi, grazzi tal-li kontu magħna, nirringrazzjaw l-sponsors tagħna Game Breaker, Spaces, Barbershop, Kimi Clean u El Catalan u ukoll infakrukom fil-YouTube channel. Għada nistedinkom taraw il-programm tagħna għax se jkun hemm magħna sħabna Karl Parnis li ħajjirraġixxa għal Roma Atalanta u ovvjament il-partita tal-weekend ġewwa l-Ingilterra United u Arsenal illi ħajatu relazzjoni tagħhom Clive u Kent. Jiena dak kien kollox minn naħa tiegħi, nixtieqilkom il-lejla tajba, nerġgħu niltaqgħu il-ġimgħa d-dieħla għall-logħba Torino Milan għall-aħħar ġixlobiet tal-istaġun u mbagħad ovvjament nistennew x'ħajjiġri fit-transfer market. Grazzi ħafna u l-lejl it-tajjeb. Thank you.